Il-mina ta' Hompex fid-daħla ta' Ħażabbar reġgħet lura għall-glorja tagħha wara bosta xogħlijiet ta' restawr b'nefqa ta' 65,000. Il-mina ta' Hompex bdiet tinbena f'Settembru tas-sena 1801, meta l-kappillan ta' dak iż-żmien Dun Carlo Caruana kien ħass il-bżonn li jinbena monument fġieħ il-Gran Mastru Ferdinand von Hompex li ddikjara lil Ħażabbar bħala belt. Din il-mina kienet tinsab f'telqa kbira. Iżda grazzi għall Gvern ċentrali wara applikazzjoni tal-Kunsill Lokali reġgħet ġiet lura għall-glorja tagħha. One News tkellem ma' Ivana Farrugia, il-perit responsabbli mill-proġett li tkellmet dwar l-isfidi li affaċċjaw fir-restawr. Fost dawn ċaqli strutturali bħal ġebel li kien iċċaqlaq minn postu u fili li kienu miftuħin. Spjegat ukoll il-fażijiet differenti ta' xogħol li kienu meħtieġa fosthom it-tindif tal-ġebla u bdil tal-ġebel biex ikun hemm bażi iktar b'saħħitha. L-interventi ta' restawr li twettqu l-hawnhekk kienu prinċipalment ibbażati biex jikkonsolidaw il-mina ta' Hompex minħabba dawn il-movimenti strutturali kien hemm. Pereżempju, il-fili kollha tkaħħlu, kien hemm ukoll interventi interessanti u xi ftit sorprendenti għaliex biex nikkonsolidaw fil-ħxuna tal-ħajt, biex nikkonsolidaw dak il-materjal ħanejtulu mazzkan li jkun jinsab fil-ħxuna tal-ħajt, għamilna injezzjonijiet b'tajna apposta. U tant kemm kien spiċċa l-materjal ta' ġofija, intuża bħala ammont ta' materjal fuq minn 5 tunnellati ta' materjal. Is-Sindku ta' Ħażabbar Mark Vella Bonnici qal li l-mina se tiddawwal b'sistema ta' dawl ġdid mad-dawra u sistema ta' kameras sabiex jiżdied il-monitoraġġ. Is-Sindku rrimarka li dan mhux l-unika proġett fil-lokal hekk kif diġà tħabbar proġett ieħor sabiex jinbena park għall-klieb u spazju miftuħ fil-qalba tal-lokal. Ġewwa Ħażabbar, apparti dan il-proġett, ftit tal-jum ilu ħabbarna l-proġett tad-Dog Park li ħajkun qed isir l-erja tal-Foss u fil-ġranet jew ġimgħat li ġej ħankunu qed inħabbru wkoll open space ieħor fil-qalba ta' Ħażabbar. Preżenti għall-inaugurazzjoni kien hemm ukoll il-Ministru Qawwim Bonnici u s-Segretarju Parlamentari Silvio Parnis li tkellmu dwar l-importanza tal-Kunsilli Lokali bħala l-Gvern Lokali, kif ukoll il-ħidma li ser tkompli ssir hekk kif hemm aktar lokalitajiet li ħajbenefikaw minn din l-iskema.